Il-qari huwa meħud mill-ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 1, se nibda minn vers 26. Wara li Alla ħalaq is-sema u l-art, l-ewwel u t-tieni u t-tielet ir-raba', hawnhekk qegħdin fis-sitt jum l-aħħar jum tal-ħolqien. Wara li Alla ħalaq l-annimali tal-art, inkomplu naqraw hekk. U Alla qal, ħalli nagħmlu l-bniedem fuq ġbijietna, fuq suritna, u ħajkollhom ħakma fuq il-ħut tal-baħar u fuq tjur tal-ajru u fuq il-bejjem u fuq l-art kollha u fuq kull ħlieqa li titkaxkar fuq l-art. Hekk Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Fuq ix-xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U Alla berikhom u qalilhom Alla nislu u woktru imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar, fuq tjur tal-ajru u fuq il-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U vers 31 jikkonkludi l-kapitlu, u Alla ra li kull ma għamel u wara kien tajjeb wisq. F'kapitlu 5 tal-Ġenesi l-ewwel żewġ versi naqraw dan il-kliem. Dan hu ktieb in-nisel ta' Adam, dakinhar li l-Mulej ħalaq il-bniedem biex bijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom u berikhom u semma isimhom bniedem meta inħalqu. It-tfal jgħaddu minn fażi li jsaqsu ħafna mistoqsijiet. Ġimgħatejn ilu daħal dan it-tifel gustajtu fil-klinik, kien hemm oħtu tarbija u jsaqsi u għaliex u kif u meta u fejn. U l-iktar mistoqsija li jħobbu jagħmlu ta' dik l-età hija għaliex. Fi-kliem ieħor x'inhu l-iskop ta' dan kollu? Għalfejn qiegħda ssir din il-ħaġa? Infatti jgħidu li meta jkollhom madwar 4 snin, it-tfal isaqsu 400 mistoqsija kuljum. La nikbru nikkwitaw ftit, imma importanti li nistaqsu. Importanti li nibqgħu nistaqsu u b'mod partikolari din il-mistoqsija ewlenija. Għaliex? Għaliex jien fi kliem ieħor x'inhu l-iskop tiegħi? Għalfejn qiegħed hawn? Suppost qed nagħmel? X'inhu t-tir ta' ħajti? Għaliex? Għaliex jien? It-tfal fl-iskejjel huma nkoraġġiti biex jistmaw lilhom infushom, self-esteem, self-worth. Ma fl-istess ħin ironikament ineħħu minn taħt saqajhom ir-raġuni għalfejn għandhom ikollhom stima għolja tagħhom infushom. Għaliex? Għaliex jekk l-univers beda b'ċikka u l-ħajja kull mija aċċident kimiku u jekk il-bniedem kull huwa annimal li inserta evolva iktar, imma mingħajr diżinn u mingħajr skop, x'inhi l-ħajja tal-bniedem? Tiġi, tmur u tintemm, jisu qatt ma kien xejn. Il-filosofu Jean-Paul Sartre qal man is a useless passion. Man is a useless passion. It is meaningless that we live, and it is meaningless that we die. Il-bniedem huwa emozzjoni inutli. U bla sens li ngħixu u bla sens li mmutu. Tajli kemm hu pessimist? Tassew. Imma l-pessimizmu tiegħu jaqbel ma l-immaġini tal-bniedem ateista għax jekk tneħħi lil Alla kull ma jibqa' huwa dan l-emozzjoni inutli. Li nifirħu u nibku, ngħixu u niklu għal ftit żmien, ġejna mix-xejn tlaqna għax-xejn u titsed. Kemm hija differenti l-aħwa il-viżjoni li tagħtina l-Iskrittura dwar il-valur tal-ħajja tagħna bħala bnedmin. Kemm hija differenti. U Alla qal
diġà turi li min għamilna kellu skop, ma ġejniex mix-xejn, ma konna fil-ħsieb ta' min għamilna. U Alla qal, ħanamlu l-bniedem fuq ġbijietna u fuq suritna. Bniedem huwa maħluq bil-ħsieb tal-Alla, u maħluq biex ikun jiġbaħ lil-Alla fuq ix-xbija tal-Alla, fuq is-sura tal-Alla. U għalkemm forsi ma nifhmux il-profondità ta' din il-verità glorjuża, għax hija wisq għalina, imma huwa unur moti lilna biss fost il-ħlejjaq kollha illi lilna sejħilna x-xbija tiegħu. Aħna jekk tħarsu madwarkom f'pajjiżna nagħmlu diversi statwi u monumenti u bust ta' dak l-artist jew dak il-politiku jew ta' dak il-filosfu. Malta hija miżawda b'immaġinijiet ma' kullimkien. Jiġini f'moħħi il-monument tal-assedju fit-tarf tal-Belt dejn il-Qampjena li jfakru lil dawk li 6,000 li mietu fi żmien it-tieni gwerra dinjija. U għandek dak il-monument li jġiblek ċertu dieqa meta tħares lejh ta' dan il-katavru mejjed. U jġiblek sens ta' rispett ukoll. Jew aħsbu jinnaf fl-istatwa ta' Michel Anton Vassalin dieħel ħażebbuċ, il-ħassieb li qiegħed hemm bil-qiegħda. Statwa għandek żewġ affarijiet li tista' tgħid fuqha. Ikollha xi xebħ ma' dak li qiegħda tissimbolizza. Taf kif? L-artist jagħmilha tixbaħ kemm jista' jkun lil dak illi tiegħu hija l-istatwa. U nagħmluha bi skop. Nagħmluha biex nonoraw lil dak il-persuna, biex nagħtu ħġieħ għax nirrikonoxxu li huwa bniedem kbir li għamel affarijiet li huma utli. Mela, f'dan is-sens, aħna xbija tal-Alla. Żewġ affarijiet mela jiġuna f'moħħna. L-ewwel nett li b'xi mod jew ieħor nixbħuh. B'xi mod jew ieħor nixbħuh. U t-tieni, aħna magħmulin biex inkunu ta' glorja għalih. Żewġ veritajiet ewlenin li hemm miġbur f'dan il-ħsieb li aħna magħmulin fi ġbija tagħna. L-ewwel nett aħna nixbħuh. Nixbħuh għaliex Alla huwa persuna u bekk irid infisser li Alla huwa konxju tiegħu innifsu, Alla jirraġuna, jaħseb, jagħmel għażliet skont ir-rieda tiegħu, iħobb, jifraħ u dan ħwejġ kollha. U lilna minna bħalu f'dan is-sens. Aħna konxi, aħna nirraġunaw, naħsbu, aħna għandna rieda li nagħżel dik u mhux l-oħra, aħna nifirħu, aħna nħobbu. Mhux biss, Alla huwa wkoll morali li jagħżel bejn it-tajjeb u bejn il-ħażin, bejn il-veru u bejn il-fals, bejn l-ikraħ u s-sabiħ. U lilna wkoll aħna kapaċi nażlu ngħidu dik hija tajba ma dik hija ħażina, dik hija vera ma dan huwa fals. Din hija xi ħaġa sabiħa, din xi ħaġa kera. U mbagħad ukoll Alla huwa wkoll soċjali. X'irrid ngħid? Alla mill-eternità aħna nemmnu li huwa wieħed imma eżista eternament bħala 3 persuni, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. U eternament it-3 persuni ta' Trinità kienu f'komunjoni ta' imħabba bejniethom. Alla huwa soċjali, jirrelata ma' persuni oħra. U aħna wkoll għandna l-abilità illi nikkomunikaw, li nitkellmu, li nirrelataw ma' persuni oħrajn. U għaliex aħna nixbħu lil Alla f'dak li aħna nixbħu wkoll f'dak li jagħmel Alla. Bħalma Alla huwa ħallieq li krea li ħadem, ekku ukoll aħna l-bnedmin għandna din il-fakultà mill-isbaħ li kapaċi naħdmu. Hu xef li jaqbad l-ingredjenti li ġibna mir-raba u minnhom isawwarlek ikla bnina sabiħa anke fl-għajn. Hu bennej li kapaċi jieħu l-ġebel mill-art
u jtella binja u aħna kapaċi wkoll anke d-dar tagħna insebħuha. Hu artist illi biftit zeba jagħmillek opra tal-arti, hu kittieb illi pinna kapaċi joħloqlok sentimenti f'poeżija sabiħa. Aħna kapaċi nikrejaw, kapaċi napprezzaw is-sabiħ, bħalma għamel Alla, li meta lesta x-xogħol ħares leh u kuljum qal kien tajjeb fl-aħħar qal kemm hu sabiħ. Tajjeb wisq. Alla oġbu l-ħolqien, u aħna wkoll meta nħarsu lejn il-ħolqien tagħna għandna din l-abilità fina illi nħarsu naraw iż-żbuħija tiegħu. Qatt titpaxxa tara x-xemx nieżla fl-għaxija jew tara il-kwiekeb tas-sema jew anke jekk taqbad fjura waħda u tħares lejn is-semitrija tagħha hija sabiħa. Dawn huma kollha manifestazzjonijiet tal-fatt li aħna maħluqin nixbħu lil Alla. Alla wkoll huwa il-ħakkiem suprem fuq l-univers li jagħmel ju tiegħu, imma lilna wkoll tagħna din l-abilità, anzi tagħna dan l-inkarigu illi naħkmu fuq l-art li huwa għamel u fuq il-bejjem u fuq l-affarijiet ħajjin. Int għamiltu biex ikollu ħakma fuq l-emejjel ta' idejk. Int qed kollox taħt riġlejh. Il-bniedem ġie inkarigat biex jieħu ħsieb biex jaħkem fuq l-univers, mhix biex jisfruttaħ u biex jeqirdu, imma biex bħal ġardinar jieħu ħsiebu u jagħmel minnu ħaġa sabiħa. Jekk aħniex nagħmlu hekk jew le ġudikaw intom, imma dak kien il-ħsieb oriġinali tal-Alla meta għamilna biex naħkmu fuq il-ħolqien. U fl-aħħar nett, il-komunjoni, kif Alla jieħu gost fil-komunjoni tiegħu l-imħabba tal-missier lejn liben u viċi versa, hekk ukoll aħna nieħdu gost b'relazzjonijiet ta' mħabba. Jekk huma raġel u mara fi żwieġ, raġel u mara ħalaqhom biex isibu dak il-komunjoni f'xulxin, jew inkella ġenituri ma' tfal u tfal mal-ġenituri u mal-ħbieb u ma' nies oħrajn. Imma finalment, anzi, ultimament, il-bniedem għax huwa maħluq fl-ġbija Alla kapaċi ikollu relazzjoni ma' min għamlu. U fl-aħħar mill-aħħar il-qalb umana ma ssibx mistrieħ qabel tistrieħ fil-ħallieq illi għamilha. Dak mela jfisser meta aħna konna magħmulin fi ġbija Alla, bla dubju ħafna iktar minn dak li qed. Imma għall-inqas għandna idea ċara xi fisser meta ngħidu li aħna maħluqin fi ġbija Alla. Irrid ngħid żewġ affarijiet negattivi x'ma tfissirx li aħna maħluqin fi ġbija Alla. L-ewwel nett maħniex maħluqin fi ġbija tiegħu f'sens fiżiku. Alla m'għandux fl dimensjonijiet u il-xejp, il-figura ta' bniedem uman. Alla hu spiritu u spiritu m'għandux laħam u għadam bħalma għandna jiena u inti. Alla huwa spiritu infinit, spiritu pur. F'dak is-sens mhux fek nixbħu lil Alla. Tajjeb din nifhmuha mill-ewwel. Imma rrid inżid li għalkemm mhux ix-xebħ fiżiku li jiena nixbaħ lil Alla huwa il-jien kolli kemm dik il-parti materjali tiegħi li huwa l-ġisem u l-parti immaterjali tiegħi li huwa l-ispirtu, dak jagħmel li sħiħ bħala bniedem u bħala bniedem sħiħ inkluż fil-ġisem jiena nuri il-glorja ta' Alla. Għaliex meta pereżempju bidejja li hija fiżika naqbad tazza ilma li hija fiżika u nagħtiha lilek u inti tixroba bil-ħalq fiżiku tiegħek, jiena qiegħed nuri xi ħaġa mill-glorja ta' Alla fil-ħniena li qed nuri jien miegħek meta tajtek tixrob tazza ilma. Mela, maħniex magħmuli fi ġbija ta' Alla minħabba xebħ fiżiku u lanqas maħna ma għamilna Allat. Tgħid li minn fejn ġibta. Huwa fatt li hemm xi għalliema estremisti karizmatiċi li jgħalmu din l-ereżija illi aħna Allat. Le aħna maħniex Allat, aħna bnedmin u meta ħalaqhom sejjaħ isimhom bniedem mhux Alla, tajjeb. Huwa l-ħalliq aħna l-ħlejjaq tiegħu. Alla huwa infinit
aħna finiti. U anke f'dak ix-xebħ li hemm bejnietna kapaċi naħsbu, aħna kapaċi naħsbu ftit skont il-size tagħna, skont aħna finiti, aħna xejn. Imma kapaċi naħsbu ftit nixbħuh. Jekk kapaċi nħobbu, Alla huwa infinit fil-imħabba tiegħu, aħna nħobbu ftit skont il-miżura tagħna bħala ħlejja. Alla huwa indipendenti, għandu l-ħajja fih innifsu, jeżisti minn innifsu, aħna niddependu fuq Alla għal l-eżistenza tagħna u għal kull mument li ngħixu aħna niddependu fuqu. Aħar ħaġa li ħanajt li l-kelma ta' Alla hija potenti u kreattiva minnha nnifisha. Alla jitkellem u dak li ma jeżistix isir jeżisti. Alla jitkellem u r-rieda tiegħu isseħħ kompletament. Il-kelma tagħna mhux hekk, il-kelma tagħna ma tiswa xejn, hija dgħajfa. Tiswa biss meta aħna b'umiltà nappellaw lil Alla jisma' it-talb tagħna imbagħad iva il-kelma t'Alla ikun fiha valur għax iġġib is-saħħa mingħand Alla nnifsu. Żewġ mistoqsijiet li nixtieq nagħmel. Għadna li aħna maħluqin fi xbija t'Alla, nixbħuh, maħluqin għall-glorja tiegħu. Imma ġarra xi ħaġa kif tafu, f'kapitlu 3 tal-Ġenesi il-bniedem għażel li jirribella kontra l-ħalliq tiegħu u l-bniedem waqa' fid-dnub. Il-mistoqsija tiegħi din, il-waqa' tal-bniedem fid-dnub xejnet għal kollox l-immaġini tal-Alla fina. Kien hemm teologi li jaħsbu li iva, ekku, imma le, il-bniedem għalkemm waqa' fid-dnub l-immaġini tal-Alla baqgħet fih. Il-bniedem, frankament, baqa bniedem. Altrimenti ma jkunx bniedem iktar. Kieku l-immaġini tal-Alla kienet imħassra għal kollox. U bħala prova naqralkom żewġ siltiet, waħda minn Ġenesi kapitlu 9 fejn jgħid kull min ixerred demm il-bniedem, ġifieri xi ħadd li jagħmel omiċidju, dak huwa il-kriminu tiegħu li jagħmel, kull min ixerred demm il-bniedem, mill-bnedmin demmu jixxerred, il-pjena kapitali. Min joqtol ħaqqu ikun maqtul. Għalfejn? U jagħtina raġuni għalfejn. Għax fi xbija t'Alla Alla għamel il-bniedem. Mela dak il-vittma li nqatel iġor fih xbija t'Alla u għalhekk meta toqtlu inti nnifsek ħati bil-kbir. Għax inti meta weġġajt, insultajt u sansitra qtilt bniedem qed toffendi mhux biss lilu wkoll, imma mhux biss lilu imma lil dak li fi xbija tiegħu huwa magħmul. Ma nafx tiftakrux, meta kont żgħir fi żmien l-elezzjonijiet, kienu jimlew kullimkien kartelluni tal-kandidati li ħarġin għall-elezzjoni. Jiena niftakar ir-Rabata Għawdex, nista' noqgħod insemmihom ma qed qed narahom imwaħħlin mal-ħitan kullimkien. U mbagħad jiġu tal-partit l-oppost. Sewwa, jaqbdu ż-żeba u iċabsulhom wiċċhom kollha. Tgħidli x'għandhom kontra l-karti, u le mhux kontra l-karti. Iż-żeba mal-karta qed jagħmlu, imma l-insult qed jagħmlu lil dak li r-ritratt jirrappreżenta. L-aħwa fina għadna nġorru l-immaġini tal-Alla. Meta inti tagħmel ħsara l-bniedem ieħor inti qed tattakka lil Alla. It-tieni, f'Ġagbu jgħidilna bih bl-ilsien imbirku lil Alla missierna. Li xi ħaġa tajba. U bih nisħtu il-bnedmin magħmulin xbija t'Alla. Il-kontradizzjoni, le? Mill-istess fom joħorġu l-barka u s-saħta dawn il-ħwejjeġ m'għandhomx ikunu hekk, ħuti. Għaliex? Għax ma tistax inti fuq naħa tbierek lil Alla, imbagħad tisħet lil bniedem huwa magħmul fi xbija t'Alla fl-istess ħin inti qiegħed tisħet lil Alla b'dak il-mod, ma tistax tbierku tisħtu fl-istess ħin. Imma il-punt li rridu noħorġu minnha din huwa dan illi hawnhekk Ġagbu qed jitkellem eluf ta' snin mill-ħolqien huwa ċar li jemmen illi illum stess meta aħna qegħdin irrelataw ma' xulxin aħna għadna nġorru f'idejna fina l-immaġini
ta' min ħalaqna. Mela le, il-waqa tal-bniedem fid-dnub ma ħassritx l-immaġini tal-Alla fina. Il-poet Alexander Pope kiteb to err is human. Li tiżbalja hija xi ħaġa umana. Huwa veru. Fis-sens li d-dnub huwa universali, ssibu kull fejn issib il-bniedem. Imma ma kienx hekk mill-bidu. Adam, Eva, qabel ma dimbu kienu bnedmin. Anzi rridu ngħidu kienu bnedmin ħafna aħjar milli kienu wara li dimbu. To err is human. Id-dnub ma jiddefinixxiniex. Anzi, id-dnub iċappasna. Jekk trid taħseb fil-kabalavur li għamel Alla meta għamilna fix-xbija tiegħu, bħal meta għandek pittura sabiħa. Ma li xi ħadd ġie u ċappasa u ċarrata. Dak huwa l-bniedem. Għadet tidher fih xbija Alla, imma issa hija distorted, hija mċabsa, hija mċarta. U tieni mistoqsija li nixtieq nagħmel hija din, x'effett għandha l-fidwa, is-salvazzjoni fuq l-immaġini tal-Alla fina. Hemm relazzjoni. L-aħwa rridu nifhmu li meta aħna nitkellmu fuq salvazzjoni maħniex nitkellmu biss fuq il-maħfra ta' dnubiet. Imma wkoll fir-restawrazzjoni tal-immaġini tal-Alla fina. Alla jagħtina qalb ġdida. Alla jaħdem fina tul ħajjitna biex jibdilna. Alla jkompli jipperfezzjonana sa dak il-jum tal-glorifikazzjoni. Żewġ passaġġi mill-Testament il-ġdid, Efesin kapitlu 4, l-Apostlu Pawli jgħidilna biex tinżgħu għal dik li l-ħajja li hija ħajja moddija il-bniedem il-qadim. Il-bniedem il-qadim kif twelidna bih, id-dnub, inżaw neħuh. Li hu imħassar skont ix-xewqat qarrieqa. Mhux hekk qegħdin ngħidu li l-immaġini kienet imħassra, mċabsa. U tiġġeddu, naraw rinnovazzjoni, tiġġeddu fl-ispirtu ta' moħħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid li skont Alla u maħluq fil-ħaq u l-qdusija tas-sewwa. Imma aħna din hija l-effett li tagħmel il-fidwa fina li issa għandna bniedem ġdid li huwa maħluq fil-qdusija fejn qabel kien hemm id-dnub issa hemm dak li huwa ġust u tajjeb u sabiħ. U vers li jixbu fil-Kolossin jgħidilna la tikdbux lil xulxin wara li intom inżajtu l-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li hu imġeddet fil-erf skont ix-xbija ta' min ħalqu. Ħares lejn is-salvazzjoni tiegħek lejn il-fidwa tiegħek bħala dan il-proċess li Alla qiegħed jibdlek biex jirrestawra fik ix-xbija tiegħu, ix-xbija tal-ħallieq. Iva, jekk trid is-salvazzjoni terġa' tagħmilna bnedmin kif suppost inkunu, kif kienet l-intenzjoni ta' Alla fil-bidu. Kif se napplikawh dan il-fatt hekk grandjus li aħna maħluqin fi xbija Alla? L-istorja tal-bniedem hija karatterizzata minn diviżjonijiet u tilwim bejn gruppi differenti ta' bnedmin. Aħna l-Ewropej, aħna il-bojot, aħna s-sinjuri, aħna li qegħdin hawn fuq, aħna l-irġiel. Mbagħad hemm huma li huma fajnejna inqas minna b'xi mod jew ieħor. Hu jekk trid is-sessiżmu. L-istorja tal-bniedem sfortunatament tixet kemm il-mara kienet magħkusa u meqjusa inferjuri mill-irġiel u ġiet użata u ġiet maħkuma bit tal-ħadid. Hu r-razziżmu ġnus illi huma teknoloġikament aktar avvanzati jisfruttaw ġnus oħra u razzet oħra u jużawhom bħala skjavi tagħhom. Hu t-tarbija qabel it-twelid
li hija żgħira u dgħajfa bla vuċi. U meta tfixkilna, tfixkel il-libertà u l-pjanijiet tagħna, irridu neħilsu minnha u neqirduha bla bord. Jew meta bniedem jixjieħ m'għadux iktar b'saħħtu, m'għadux iktar jikkontribwixxi ekonomikament, inwarbuh, tfaħħ x'imkien, ninsewh. Jekk mhux ukoll bl-iskuża tal-ħniena noqtluh. Dan il-konflitt etern kemm ilu l-bniedem jispiċċa biss meta l-bniedem jaraf min hu u bil-grazzja t'Alla jerġa' jiffunzjona kif Alla intenzjonah li jiffunzjona bħala xbija tiegħu. L-aħwa aħna bħala Kristjani narfu id-dinjità u il-valur tal-ħajja umana. Ix'inhi ir-razza aħna nuru rispett. Infatti rrid ngħid aħna ma nemnux bħala Kristjani li hawn ħafna razzezz tal-bnedmin. Aħna nemmnu li hawn razza waħda. B'kuluri differenti iva, imma razza waħda. Aħna umani l-istess u x'inhu il-kulur tal-ġilda tiegħek. Aħna għandna rispett lejn kulħadd, rispettivament mis-sess, ir-raġel u l-mara huma umani ugwalment. L-istatus soċjo-ekonomiku, ir-reliġjon. U l-aħwa ejja ndaħluha ġo qalbna din. Illi meta rajt bniedem ieħor, hu min hu, x'inhi r-reliġjon tiegħu, ħares f'għajnejh u wara fih, ħares lejh b'rispett għax huwa maħluq fi xbija t'Alla. Tajli ma mħassar u maffeċ u mċappas u mqatta vera. Imma qejt li l-Alla jiftaħlek għajnejk biex tara fih xbija t'Alla u tirrispettah għal dik ir-raġuni. U mhux biss aħna l-Kristjani naħdmu u nħarsu il-ħajja umana għax napprezzaw li l-ħajja umana għandha valur. Anke jekk hija ċkejkna u bla vuċi fil-ġuf ta' omma, jew inkella għajjiena u mkemxa fit-tarf ieħor tal-ċens li aħna għandna jagħlaq fuq l-art. Bdejna billi saqsejna mistoqsija min jien, għal xiex qiegħed hawn. Ir-risposta sibnija mill-Iskrittura, aħna maħluqin minn Alla biskop, aħna maħluqin minn Alla biex inkunu xbija tiegħu. Biex nirrappreżentah fuq l-art biex nuru l-glorja tiegħu. Tassew id-dnub ċappas din l-immaġini imma bil-fidwa li qed jaħdem fina Kristu dik il-xbija qed tiġi restawrata fil-glorja sabiħa tagħha skont l-għan ta' min ħalaqna. Iva Alla ħalaqna għall-glorja tiegħu u biex ingawduh għal dejjem. Tgħidli imma kif se nagħtih glorja lil Alla? L-ewwel nett billi nħobb lill-ajri. Aħna ma nagħmlux xbijat ta' Alla tal-kaltapesta jew tal-injam jew tal-ġebel. Hekk qalilna. La nagħmluhom u lanqas naqduhom u nqimuhom. Għaliex aħna lil Alla naqduh u nqimuh u narawh f'dawk ix-xbijat ħajjin intom. U meta qed inħobb lilek, meta qed inservi lilek, jiena qed inservi lil Alla li jagħmlek fi xbija tiegħu. Imma mhux biss, anzi qabel kollox, jiena nigglorifika lil Alla meta narfu u b'qalbi kollha inħobbu lilu li ħobbni tant. Tiftakruha l-istorja meta darba ġew Lut għand Ġesu saqsew jekk hux leċtu, jekk hux tajjeb jaħarsu it-taxxa lil ċesri. U Ġesu għaraf l-ipokrizija tagħhom u għalilhom uruni il-flus tal-ħaraġ. U ġabulu munita, dinjer,
illi fuqha kien hemm stampat immaġini tal-imperatur. U għalilhom, ta' min hi din ix-xbija u din l-iskrizzjoni? Qalulu ta' Ċesri. U risposta ta' Ġesu kienet mela għatu lil Ċesri. Dak li hu ta' Ċesri. L-xbija tiegħu, tuwielu tiegħu. Ma Ġesu ma waqafx hemm. Ġesu rrisponda mistoqsija oħra li huma m'għamlux. Għax huma seqsew fuq ir-responsabilità tagħhom lejn l-imperatur, ma saqsewx fuq ir-responsabilità tagħhom lejn il-ħallieq tagħhom. Għalhekk weġibhom għatu lil Ċesri dak li hu ta' Ċesri u lil Alla dak li hu ta' Alla. Li kif tiġi din ir-responsabilità tagħna lejn Alla? U x'inhu dak li hu ta' Alla? Bniedem, ħares lejk innifsek. X'inhi x-xbija li hemm fik? Ta' min hi x-xbija li hemm fik? Ta' Alla. Mela għati lilek innifsek lil ħallieq tiegħek. Amen.